Madwar 6,500 bidwi u raħħal se jintlaqtu b'mod tajjeb hekk kif il-Gvern nieda l-applikazzjonijiet sabiex bdiewa Maltin jibbenefikaw mill-Fond Agrikolu Ewropew għall-Iżvilupp Rurali ta' din is-sena. Il-Ministru għall-Agrikoltura Anton Refalo spjega li l-fond se jkun amministrat mill-Aġenzija għall-Ħlasijiet Rurali u Agrikoli. B'din l-Aġenzija se tagħti għajnuna lill-bdiewa sabiex l-applikazzjoni tagħhom tkun skont il-kriterji meħtieġa. Jekk ikun hemm xi kweri li jibatulhom u jsaqsuhom il-kweri x'inhi u mhix sabiex l-applikazzjoni tagħhom ikunu korretti. Intant fl-istess konferenza tal-aħbarijiet kellem is-Segretarju Parlamentari Stefan Zirinzo Azzoppardi li sostna l-Malta preżentament talloka il fuq minn 129 miljun euro fuq il-programm tal-Iżvilupp Rurali. Is-Segretarju Parlamentari saħaq li permezz tal-Fondi Ewropej il-bdiewa tagħna se jkunu ippremjati tal-li jimpenjaw ruhom lejn prattiċi li jipprovdu benefiċċju ambjentali akbar. Huwa kompla jgħid li din is-sena ħajkunu qed jiġu ffirmati 300 kuntratt ġdid li se jkunu qed jorbtu lill-bidwi għal perjodu ta' 5 snin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.